Nissaħħu Flimkien. Hija din it-tema tad-diskors tal-budget li se jwassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech it-tnejn filgħaxija fil-Parlament. F'messaġġ lin-Nazzjon, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem fuq l-importanza li naħdmu flimkien u nisimgħu lin-nies. Bernard Grech stidel lil kull ħadd sabiex jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista ħalli flimkien insaħħu lill-Malta tagħna. Huwa qal li biex nimxu l-qudiem bħala poplu rridu nissaħħu flimkien. Nissaħħu f'mument fejn id-dinja qed taffaċċja kriżi minħabba l-pandemija tal-coronavirus. Nissaħħu m'imħiġ li rajna jseħħ madwarna fl-aħħar snin. Nissaħħu għax noħolqu setturi ekonomiċi ġodda u mhux niddependu biss fuq skemi li waqgħulna r-reputazzjoni ta' pajjiżna. Nissaħħu għax inħadmu politika fejn ħadd ma jibqa' lura, fejn iġġeneraw il-ġid u nqasmuh mod ġust bejn kulħadd. Nissaħħu għax inkunu ta' ġita l-kull wieħed u waħda minna u nżommu l-bniedem fiċ-ċentru tal-politika. Bernard Grech qal li sa mill-bidu tal-mixja tiegħu li waslitu għal fejn qiegħed illum iltaqa' ma' diversi nies minn oqsma differenti tas-soċjetà u sema dak li jixtiequ jaraw sabiex pajjiżna ikun aħjar. Saħaq li hemm bżonn li nbidlu fejn meħtieġ, nirradikaw il-ħażin u jkollna viżjoni politika għal Malta ġdida. Intant f'intervista mal-Gazzetta il-Mument, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-miżuri imresqa fil-budget kienu ntiżi biss biex ikollhom effett immedjat bla ma jindirizzaw il-problemi fit-tul kawża tal-pandemija tal-coronavirus. Sostna li pajjiżna kellu bżonn budget li jipproponi qafas ta' master plan fit-tul għall-ekonomija Maltija li jkun mibni fuq pilastri jwaslu għal trasformazzjoni tal-ekonomija billi jkun hemm investiment fil-qasam digitali, fit-tagħlim, fit-talent u l-governanza tajba. Fi kliem Bernard Grech stess dan il-budget jikxef kif il-gvern immexxi mill-Prim-Ministru Robert Abela u wieħed li issa għejja, tant li mhux biss m'għandux viżjoni lejn il-futur imma anke huwa xogħod mill-idejat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li għandna gvern li qed jibża jaffaċċja r-realtà. B'kuntrast, il-Partit Nazzjonalista jrid ekonomija li taħdem għan-nies. Bernard Grech sostna li pajjiżna għandu bżonn tama li jista' jagħtilu biss il-Partit Nazzjonalista.